Nirien ħakmu żewġ postijiet separati matul il-lejl li għadda fejn fihom fortunatament ħadd ma weġġa'. Nar minnhom qabad fil-fabrika tal-Amara tal-Blue Sky fiż-żona industrijali tal-Marsa u kkawża ħsarat kbar. In-nar ġie rrappurtat il-ġimgħa fil-għaxija l-ħabta tad-disa bil-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili damu sassijat bikrin tas-sibt filgħodu biex irnexxielhom jitfgħu n-nirien. Jidher li n-nirien bdew f'xieli viċin il-fabrika u li b'konsegwenza tar-riħ qawwi nfirxu lejn il-fabrika. Jirriżulta li fil-fabrika kien hemm xogħol tal-Amara li kien les biex jinbih li iżda spiċċa nħaraq kollu kawża tan-nirien. In-nar ieħor ħakem karozza f'parkeġġ wara l-lukanda preluna f'Taslima s-sibt għal ħabta tas-sigħat ta' filgħodu. Billi l-karozza li ħadet in-nar kienet ipparkjata 4 sulari taħt il-livell ta' triq, l-operazzjoni kienet diffiċli u damet għaddejja madwar 3 sigħat. Il-kawża tan-nirien fiż-żewġ każijiet għadha mhix magħrufa. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.